Bejn frar u Marzu tal-2022 aktar minn sena u nofs ilu l-Gvern ta' Roberta Bela kien wieħed lill-għalliema żieda sostanzjali. F'Diċembru tal-2020 bdew in-negozjati iżda sal-lum għadhom fi status quo. Il-fatti għad-differenza tal-paroli qed juru biċ-ċar li f'dan il-mument il-Gvern mhux veru li qed iġib l-interessi tal-edukaturi l-ewwel qabel kollox bl-Unjen tal-għalliema tinsisti bl-azzjonijiet tagħha għaliex dak li kien imwiet lilhom mhux qed jingħatalhom. Ma' Net News il-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima kkonferma li qed hemm nuqqas taqbil mal-MUT bil-qali jmiss fil-proċess ta' konċiljazzjoni skedata għal-ġimgħa. Negozjati għadhom għaddejjin ovvjament punti di vista li mhux dejjem ikunu allineati. Mistoqsi minn Net News jekk il-Gvern se jkun qed jissodisfa l-appelli tal-MUT u l-edukaturi, Clifton Grima insista li se jkun qed iżid sostanzjalment il-pakkett finanzjarju dan filwaqt li saħaq illi kulħadd se jkun qiegħed jieħu dak li ħaqqu. Ma l-Gvern se jissodisfa r-rikjesta tal-MUT u l-għalliema dik id-domanda. Il-Gvern ħajkun qiegħed iressa proposta li tara qabża sostanzjali fil-pakkett finanzjarju kif ukoll tassigura stabilta l-istess settur nassiguraw illi kulħadd jieħu dak illi ħaqqu li jkun propju pakkett li jirrispekkja l-importanza ta' dan ir-rwol tant kruċjali fis-soċjetà Maltija. Madankollu sa issa għall-Gvern Laburista donnu li l-edukaturi ħaqhom inqas mill-għajnuna tal-kola għaliex hekk ġew offruti turija ta' disrispett lejn din il-professjoni vokazzjonali illi twietti triq għal ġenerazzjonijiet futuri ta' pajjiżna. Intant mistoqsi dwar il-laptops għall-istudenti ta' 7 sena weda illi ilha issir mis-sena akademika preċedenti, Grima sostna li se jkunu qed jingħataw il-laptops matul din is-sena akademika. Madankollu jidher illi dawk li ġew imweda il-laptops is-sena li għaddiet se jibqgħu b'xejn. Il-weda tal-laptop għall-istudenti tas-7 sena dik fiex waslet? Din is-sena akademika jkunu qegħdin joħduh. Għax wasal il-miliet u hemm tas-7 sena ta' sena l-oħra wkoll dawk ħadtuhomlhom ukoll? Jiena li nista' ngħidlek huwa li aħna dak li wedu wettqu. Anke tas-sena l-oħra però għax tas-sena l-oħra kienu fi 7 sena wkoll. Francesco, weġibtek u qed ngħidlek tas-7 sena. Il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li dawn l-istudenti jingħataw il-laptops kif kienu imwieda jekk dan il-Gvern iqisruhu verament wieħed illi jwettaq dak illi wiegħed.